L-Assoċjazzjoni Maltija tal-Ordni tal-Kavalieri ta' Malta torganizza Wirja Nazzjonali tal-Arti li se tibqa' miftuħa sas-6 ta' April li ġej, wirja li toffri lil kull min iżura mera ta' qatt ta' esperjenzi li diversi artisti għaddew minnhom tul ħajjithom. Din il-wirja qed issir fil-Kavallier ta' San Ġwan fi triq l-Ordinanza fil-Belt Valletta, fis-sede tal-Ambaxxata tal-Ordni f'Malta u għandha lan li tajn lil kull min se jżura sabiex jgħix l-istorja ta' Malta, il-kultura, il-ħajja tal-Maltin u l-aspirazzjonijiet tagħhom mal-medda ta' żmien. Ix-xogħlijiet tal-wirja inkludu pitturi maħduma biż-żejt, bl-akwarell, bil-pastell u oħrajn. Wieħed isib ukoll xogħlijiet ta' skultura fiċ-ċeramika, fil-ġebla, tal-bronz u ta' metall ieħor u anke ritratti li juru sbuħija ta' pajjiżna fost oħrajn. News kellem maċ-ċermen tal-Kumitat Organizzattiv tal-Wirja Nazzjonali tal-Arti, Dr. Pascal De Majo, u għafaħħar lil 165 esebitur li qed jieħdu sehem f'din il-wirja fil-waqt li qasammana il-ħsieb wara wirja ta' kalibru li hija l-ewwel waħda tax-xejra tagħha f'pajjiżna. Il-milja tal-arti li għandna Malta rappreżentata hawnhekk. U raġuni rridna nuru x'inhu kapaċi l-artist Malti. Issa hawnhekk ridna wkoll nollu l-livell tal-eżibizzjonijiet li jisiru Malta. Naħseb li hekk nollu l-livelli jkun hawn iktar artisti kapaċi li jeżibixxu xogħolhom. It-tieni ħaġa aħna stidinna l-iskejjel biex jiġu hawnhekk biex jaraw iż-żgħar il-ġuventu tagħna japprezzaw l-arti u se jiġu skejjelaw u jkun hawn artist biex jispjegalhom l-arti tiegħu. Id-dħul li se jsir minn din il-wirja se jmur għal anijiet nobli. Dwar dan News tkellem mal-Markezino Daniel De Petri Testaferrata li huwa l-President tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Ordni ta' Malta. Ħafna nies jaħsbu li l-Ordni ta' Malta spiċċat wara l-assedju jew forsi xi snin wara. Fil-fatt l-Ordni ta' Malta tagħti sokkors lil kull min għandu bżonn, jekk humiex il-foqra, jekk humiex il-nies b'diżabilità, jekk humiex nies l-inkarċerati pereżempju, eċetera, eċetera, eċetera. Aħna nippruvaw ngħinu kemm jista' jkun nies. U l-għan propju ta' din il-wirja hija biex niġbru fondi għal l-atti tal-karità tal-Ordni ta' Malta.